Parlamentari Clyde Pooley qal li l-Gvern irid li l-proġett tal-kumpless sportiv tal-White Rocks ikun suċċess ta' matul din il-leġislatura. Madankollu Clyde Pooley ddikjara li ma jistax jagħti data ta' meta se jibda x-xogħol fuq dan il-proġett li kien tħabbar mill-Prim Ministru sentejn ilu u li kellu joħloq 800 impjieg. Qal biss li sar dak li sejjaħ progress fin-negozjati, iżda mingħajr ma ta' iktar dettalji. Dwar il-villaġġ sportiv tal-Marsa, Pooley għalhekk. Għali domanda il għaliex ma tefaħħa ħadd, tajt taffettwaw stejjer illi kienet lesta xi ħadd. U dak xi ħadd li kulħadd beda jsemmih fil-gazzetti ma tefaħħiex, tajt taffettwat. Ġifieri noqogħdu attenti illi ċerti allegazzjonijiet meta jintefgħu b'mod laxk iħassru l-investiment tal-pajjiżna, iħassru l-faċilitajiet sportivi li tant għandha bżonn il-komunità sportiva u jħassru l-mijiet ta' impjiegi. Min-naħa tagħha l-Ministru Dolores Cristina wiġbetek meta kienet mistoqsija dwar it-tnaqqis ta' 7 miljun euro mill-ispiża fl-edukazzjoni. Inti jekk toqgħod tara jekk tagħmel attenzjoni għall-użu ta' utilities ta' fuel, ta' dawn, ta' telefons u kollox, ta' fissib il-miljuni kbar. Il-Ministru Cristina qalet ukoll li huwa diffiċli ħafna li jinqatal kollox l-abbuż kontra ħaddiema mħaddma minn dawk li jirbħu kuntratti mingħand il-Gvern. Ma nsibux il-mod maniera kif kull loophole u ma nafx kemm possibbli għaliex il-bniedem hemmhekk kreattiv u innovattiv ħafna tingħala allura jibqa' jkollna nies li jafu jabbużaw minn ħadd.